dawn l-aħħar snin rajna il-Maserati tarġa' tqum fuq saqajja u tibda tipproduċi modelli wieħed isbaħ mill-ieħor. Insemmu ftit minnhom għandna l-Quattro Porte, għandna l-Ghibli, hemm il-Levante u dan l-aħħar ħareġ ukoll il-Grecale. Biss li kien jonqosom kien Halo Car, vettura li tur id-dinja il-Maserati eżattament x'inhi kapaċi tibni. U hemmhekk bdiet il-ħajja l-MC20. Littri fissru Maserati Corse 2020 u dan jiċċelebra is-sena meta l-Maserati reġa' bdiet tipparteċipa fit-tlielaq tal-karozzi u tibni s-Supercar. Jirrappreżenta bidu ta' era ġdida naraw ħafna innovazzjoni li qed tidher għall-ewwel darba propju fl-MC20, il-Maserati gburija immens li dan huwa prodott made in Italy, iddiżinjatu anke immanifatturat, u l-iżvilupp tiegħu sar kollu fil-Maserati Innovation Lab ġewwa Modena. Kif niddiskrivi l-MC20 fiftit kliem? Mela għandna teknoloġija avvanzata, għandna prestazzjonijiet impressjonanti, livelli għolin ta' kumdita u ta' sigurta, u fejn tidħol id-dehra iġġudikaw intkom, ma fl-opinjoni tiegħi ftitgħu karozzi fis-suq żbieħ daqshom. Inħarsu ftit lej il-layout għandna two-seater coupé mid-engine rear-wheel drive. U bħala kostruzzjoni għandna carbon fiber monocoque, jiġifieri għandna isu shell taħt dak leader li hija kollha tal-carbon fiber. Biss li hemm interessanti immens huwa fuq dan l-istess monocoque, il-kumpanija ġa ħabbret li ħa tipproduċi l-verżjoni cabriolet tal-MC20 u anke verżjoni fully electric li suppost dal-waqt tibda il-produzzjoni tagħha. Bħala dimensjonijiet qed inħarsu lej 4.6 metri tul, 1.9 metri wiesa' u 1.2 metri għoli. Il-ħaddiema tal-Maserati qattaw aktar minn 2000 siegħa fil-wind tunnel tad-Dallara li huma neighbors tal-Maserati f'Modena u hemmhekk ħarġu b'dan l-styling. Għandha aerodynamics li huma impressjonanti fost l-aħjar li jeżistu fis-suq. Tinnutaw in-nuqqas totali ta' elementi tekniċi ta' aerodynamics. Jekk tħarsu lej Ferrari jew Lamborghini partikolarment, għandek ħafna spoilers, splitters li jgħinu biex jiddiriġu l-arja. Hawnhekk biex xogħol li jagħmlu fil-wintan irrinnexxielhom li dawn l-elementi tekniċi xorta qegħdin hemm għaliex id-downforce u l-aerodynamics huma brillanti, biss inkorporati fil-bodywork, allura ħarġu b'dan l-styling verament eleganti. Grazzi wkoll għall-kostruzzjoni tal-carbon fiber irrinnexxielhom iżommu dan il-mudell ħafif immens 1475 kg li jagħtiha il-power to weight ratio li huwa best in class. Bissara ma taħsbux li l-Maserati intilfet fil-bellezza u nsiet iddaħħal dawk l-elementi li tant huma għall-qalb id-dilettanti ta' din it-tip ta' karozza. Ħa nurikom wieħed minnhom. Il-Maserati użat il-butterfly doors li apparti l-effett viżiv huma wkoll prattiċi għaliex darba tipperfezzjona l-manuvra ferm iktar faċli biex tidħol u toħroġ mill-karozza. Affaxxinani l-styling tal-MC20 fuq wara, araw daqsxejn x'għamlu bil-cover tal-Magna, dak huwa Perspex, u ġol Perspex stess għataw is-simbolu it-trident tal-Maserati. Jikkrea effett verament sabiħ u xorta funzjonali għax għandek dawk il-vents biex jidħol l-arja l-kuli. M'għandniex spoiler kbir, fil-fatt għandna lip spoiler inkorporat fil-parti ta' wara tal-karozza li bla dubju xorta jaqdi dmiru, u għġobni l-fatt li resqu l-exhaust viċini ta' xulfin. U niġu biex nitkellmu fuq il-qalb ta' din il-karozza li hija n-Nettuno engine. Nettuno nfakkarkom huwa dak li kien iżomm il-furkettun li minnu eventualment ittieħdet il-logo tal-Maserati. Biss hija magna totalment ġdida, żviluppata 100% mill-Maserati u patented minnhom. Tuża teknoloġija derivata direttament mill-Formula 1 għandek il-Maserati Twin Combustion li juża il-Pre-Chamber Combustion Technology. Kif għadna hija mid-engine rear-wheel drive, hija 3-liter V6 b'angolazzjoni ta' design grad u tiżviluppa 630 brake horsepower u 730 newton meters ta' torque. U jekk xi ħadd għandu xi dubju fuq il-kredibilità ta' din il-vettura bħala supercar, issimgħu daqsxejn il-performance figure. Tilħaq 100 km fis-siegħa f'2.88 sekondi. Tilħaq 200 km fis-siegħa f'8.8 sekondi. Kapaċi tilħaq speed massimu ta' 320 km fis-siegħa.
potenza eccessiva mingħajr l-stopping power neċessarju ma jagħmilx sens. U għalhekk il-Maserati toffri daw il-carbon ceramic brakes li jagħmlu xogħolhom perfettament. Ta' minn ukoll wieħed jinnota dawn it-Trident alloys li huma verament żbieħ. Imbagħad il-fatt li ma poġġewx dak l-analog clock li normalment il-Maserati tpoġġi fuq id-dashboard użaw dan il-controller tal-modes biex taħdera ta' arloġġ prestiġjuż l-istess. Għażla u esekuzzjoni impeccabbli tal-materjal, ħafna minnu huwa Alcantara, hemm il-ġilda stitching verament sabiħ, għandek ukoll is-seats li huma fenomenali, għandek dan Alcantara ma' laser cut biex jikkrea effett vera sabiħ, għandek ukoll l-option ta' racing seats, ta' bucket seats, imma dawn joġbuni iktar. Għandek it-tanel hawnhekk motti bil-carbon fiber u apparti t-toggle għal modes kull m'għandek żewġ buttuni drive jew manual, automatic jew manual u reverse. U daqshekk. L-steering ukoll huwa tal-carbon fiber u motti bl-Alcantara għandek ftit controls fih, imma importanti għandek l-start button u l-launch control propju fl-steering wheel. Il-kamera hija effettivament screen u fuq wara għandek kamera tħares lura li tipproġetta l-image li hemm fuq wara biex inti għandek viżibilità perfetta ta' xed jiġri wara l-karozza. Tista' tneħħi l-kamera u tuża mera normali, imma nista' nassigurakom li lura ma tara kważi xejn. Għandek ħames drive modes, għandek il-wet, il-GT fejn ħatħallija normalment, il-sport, il-korsa u mbagħad ESC off li hija il-korsa mingħajr elettronika ta' xejn involuta. Għandha wkoll adjustable suspension li tista' toperaha anke meta tkun sport u korsa, allura tissuq aggressivament u xorta għandha rikba iktar komda mhux daqshekk baxxa u wiebsa. Għandek ukoll buttuna mal-steering wheel li darba ta' fassa l-karozza titla. Allura tkun ħadd tidħol f'post perkażu mħarbat bħal ma qiegħed issa, qollejta u ma ħakkitlix mal-qiegħ. Bla dubju s-suq fej tipparteċipa din il-karozza huwa wieħed aggressiv u kompetittiv immens, biss nista' nassikurakom li l-Maserati għandhom prodott li eħabbata mal-aqwa li hemm fis-suq. Forsi waħda mill-aktar supercars li tibqa' komdi anke meta tissuqha bħala karozza ta' kuljum. Suspension hija radba u l-karozza tobdi mingħajr fassa xejn.